Meta sema l-istorja taqsim il-qalb ta' Ġajt Eħlamin, ħass li għandu jagħmel xi ħaġa biex jgħinu f'dan iż-żmien diffiċli. Taqra l-istorja sew da f'daqqa waħda qisu spiċċa waħdu kompletament u bimweġġa f'nofs ta' triq il-bot mid-dar, beda jibżala jmur il-ħabs, beda jibżala jmut. Ifimni, xi ħaġa jrid jagħmel xi ħaġa u jiena provajt ngħin milli nista'. Ex-Armanet News Norbert Attart sit il-kumpanija Klima 755 li qed joffri x-xogħol lil dan ir-raġel barrani sabiex jgħinu f'dan il-perjodu li għaddej minnu. Norbert Attart għalinna li ma setax jemmen x'qed jisma' meta ħarġet din l-istorja. Xokjajt ruħi, inti bniedem ma titrattax hekk. Ġifieri l-ebda bniedem naħseb qasadu tiegħek ma titrattax hekk, għasab bniedem li jkun qed jgħinek fix-xogħol tiegħek. Jiena kont ħaddiem u jiena għandi l-ħaddiema miegħi, jiġifieri ma nistax nimmaġina kif biex tagħmel hekk. U stqarri li kull imgħallem f'ċirkostanzi simili għandu dejjem joħroġ ħonqu għal ħaddiema tiegħu. Jiena meta weġġa' li xi ħadd dejjem ħadtu l-isptar, dejjem poliklinik, dejjem l-ewwel ħaġa li ngħidulhom ismgħu attenti ma tweġġawx. U t-tieni ħaġa jekk weġġa' xi ħadd ngħidlu itlaq kollox mill-idejk u mmorru poliklinik. Ma nistax nirrelata magħha l-biċċa xogħol. Wara dan l-inċident, Lamin għandu biża li mhux ser ikun jista' jerġa' jimxi, b'riżultat li ma jkunx jista' jitma' lil uliedu kaġun tal-ġrieħi li sofra, speċjalment wara li kiser is-sinsla ta' daru. Bniedem tistmaħ ta' umanu, m'hemmx parir ixtaqti dik, m'hemmx fejn tmur. Mhux ħanqod nagħlem in-nies jiena li għandhom jittrattaw il-ħadd ieħor bħala uman, għal ħares nispiċċaw hekk. Kristin Mamo għal Net News.